U fatt magħruf li l-ekonomija Maltija qed tikber b'livell rekord. U propju għalhekk li l-ispiża tal-Gvern kibret peress li din is-sena jidħlu l-miżuri mħabbra fl-aħħar budget, kif ukoll iż-żidiet fil-pagi tal-ħaddiema tal-Gvern. Fi-stqarrija l-Ministru għall-Finanzi qal li bħal kull sena, kontrarjament għal dak li kien jiġri qabel fi żmien gvernijiet nazzjonalista, dan il-Gvern qed iwettaq l-wedi tiegħu li saru fil-budget preżentat is-sena l-oħra u kif ġara bħal kull sena sa mill-2013. Kompla jingħad li dan il-Gvern daħħal miżuri ġodda biex jgħin lil dawk li l-aktar għandhom bżonn, kif ukoll miżuri oħra li permezz tagħhom kienet xprunata l qudiem l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Ministeru tal-Finanzi qal li għalhekk ikun għaqli li l-Partit Nazzjonalista jinforma lil poplu x'jixtieq eżatt. Staqsa jekk jixtieqx li l-Gvern ma jdaħħalx miżuri ġodda u jekk jixtieqx li ma jimplementax id-diversi ftehimiet kollettivi u settorali tal-ħaddiema tiegħu. Il-Gvern jixtieq iserraħ ras l-Oppożizzjoni li l-finanzi tal-pajjiż jinsabu f'sitwazzjoni tajba ħafna, kif ikkonfermat għalkemm il-darba minn diversi aġenziji ta' kreditu, u li l-miżuri li ħabbar il-Gvern fl-aħħar budget huma msejsa fuq kalkoli tajbin fejn il-miri għal din is-sena mistennija jintlaħqu wkoll. L-istqarrija temmet tgħid li dan hu gvern għaqli li ma jitfax pis fuq liedna jew li tuliedna. Iżda hu gvern li lil uliedna u lil tuliedna jagħtihom l-aqwa opportunitajiet biex ikollhom futur aħjar ħalli jmirħu l-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.